It-tapizzar Raymond Grima li mit it-tnejn kawża tal-isparatura ta' 17 ta' Novembru li għadda fl-ebda mument ma għaraf lil min spara. Il-pulizija qalet dan fi stqarrija wara li fil-medja kien irrappurtat li tul dawn it-tliet xhur Grima ma lissen l-ebda kelma dwar il-motiv tal-aggressur. Il-pulizija fl-istqarrija qalet li trid tagħmilha ċara li hija qatt ma waslet għal konklużjoni dwar jekk Grima kien jaf jew arafx lil min spara. Raymond Grima ta' 61 sena mill-Liklin mit wara ftit aktar minn 3 xhur jikkumbatti mal-mewt fl-isptar Mater Dei. Grima kien qala 4 tiri minn persuna li kienet wafqet b'mutur quddiem il-garaxx tiegħu f'Ħattart. Kawżata l-istess sparatura kien inqatel b'mod innoċenti Lino Manġon li fil-ħin tal-isparatura kien inserta fil-garaxx. Il-każ seħħ fi 17 ta' Novembru li għadda meta raġel twilu rqiq waqaf quddiem il-garaxx. Daħal bi crash helmet u beda jispara tiri b'revolver kemm fuq is-sit il-garaxx jiġifieri Raymond Grima kif ukoll fuq Lino Manġon li miet fuq il-post. Għal dawn l-aħħar 3 xhur il-kamra fl-isptar Mater Dei fejn kienet jiġi rikoverat Raymond Grima kienet qed tiġi massa mill-pulizija 24 siegħa kuljum. Sorsi li kienu tkellmu ma' Net News kienu indikaw li qabel kien ittieħed l-isptar Mater Dei Grima kien għadu konxju u fil-ftit sekondi qabel iddaħħal għall-operazzjoni kien irrakkonta lill-pulizija dwar dak li kien għadu kif seħħ, jiġifieri li raġel twilu rqiq kien waqaf b'mutur quddiem il-garaxx u daħal jispara. U maħsub li b'kollox kienu ġew sparati mal-10 tiri. Bekk dan l-omiċidju doppju jiżdied mal-lista ta' omiċidji fl-aħħar snin li għadhom mhux solvuti.